Tmien Mitt għandu 72 sena u huwa fost minn 100 anzjan li attendu l-Università Tat-Tielet Età. Lil John ħadnilu ftit minuti waqt waħda mill-lezzjonijiet offruti dwar stima tiegħu innifsu fiċ-ċentru tal-anzjani ta' Biżżejjed. ċentru li ngħaqad ma' 7 ċentri oħra li fihom jiġu offruti korsijiet marbuta mal-Università Tat-Tielet Età. John ilu 12 sena ta' kull ġimgħa jitħarreġ f'din l-università. Fil-karriera tiegħu John kien jaħdem bħala accountant, karriera impenjattiva. Iżda wara snin twal jara ħafna numri qudiemu ma li ħareġ bil-pensjoni jrid jara kif se jqatta' l-ħin tiegħu. Mort l-ewwel darba u oġbitni ħafna u komplejt kull sena nażel suġġetti li kienu jinteressawni ħafna, speċjalment fuq il-militenzja u bajt għaddej sal-lum. L-Università Tat-Tielet Età toffri korsijiet varji li jinteressaw lil kulħadd, fosthom fil-kriminoloġija, l-antropoloġija, ix-xjenza marittima u l-letteratura. Il-kap tad-Dipartiment tal-Ġerontoloġija Marvin Formosa li jmexxi l-Università Tat-Tielet Età spjega kif matul is-snin żdiedet l-attendenza tal-anzjani. Jagħtu żied opportunità formali ħanejdu hekk jiġifieri f'dak is-sens organizzata biex ikun hemm lettur jew facilitator fejn l-anzjani jistgħu jmorru u jkollhom tagħlim ħanejdu hekk organizzat mill-entità tal-Università u jkun organizzat b'tali mod li kull xarrejn ikun hemm letturi differenti b'suġġetti differenti. Is-Segretarju Parlamentari l-Anzjanità Attiva Anthony Daċelis inkoraġġixxa sabiex aktar anzjani jkomplu jitgħallmu jibqgħu attivi. Irduhom jibqgħu jgħixu l-ħolma ta' ħajjithom, jitgħallmu affarijiet li forsi qabel ma kellhomx ċans jitgħallmuh, jew ma kellhom ċans jipprattikawh. U allura mal-Università għamilna dan il-deal biex nibqgħu niftħu iktar ċentri fil-komunità ħalli l-anzjani tagħna nibqgħu jingħataw l-opportunità biex jipparteċipaw fl-università tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.